Jekk tagħti bix-xewk, ma tieħux bil-wart. Turu kien iħobb ħafna jmur l-iskola għaliex kien jieħu gost jitgħallem affarijiet ġodda. L-aktar lezzjoni għal qalbu kienet dik tal-PE għaliex fiha kienu jipprattikaw xi sports differenti u jaħli ħafna enerġija. Mhux bħal mama, għaliex ma tantx kienet tieħu gost hija u taraħ ġej bit-tracksuit maħmuġa wara li jkun damjiet miegħek fl-art sabiex jagħmel il-PE. Darba waħda, Turu ġie lura d-dar bil-qalzit tat-tracksuit imqatta. Il-mama malli ratu qabdet tgħajjat miegħu u qartlu kemm kien irresponsabbli li ma beżax għall-qalziet illi kien għadu kważi ġdid. Iridet tkun taf x'ġara u Turu xi ftit beżan għalilha li kien hemm xi ħadd mill-klassi tiegħu illi waqt li kienu qegħdin jilagħbu l-futbol waqqgħu. Wara li l-mama insistit tkun taf l-għala sieħbu għamel hekk, Turu għalilha li l-ewwel kien imbuttaħ u waqqgħu. Imbagħad sieħbu tal-klassi pattielu lura. Hawn il-mama asserjat aktar u qaltlu kemm kien għamel ħażin għaliex jekk jagħti bix-xewk ma tieħux bil-wart. Għal darb'oħra il-mama qaltlu li anki jekk xi ħadd jagħmillu xi ħaġa li ma toġbux m'għandux ipattiha lura, iżda jurih li maħax gost u jekk hemm bżonn jugżah lill-għalliema. B'hekk ħadd ma jibqa' jagħmel ħażin, anzi jekk tagħmillu xi ħaġa tajba, jaf jagħmillek xi ħaġa tajba lura. Turu ma tantx hemmen li din il-ħaġa tirnexxi, iżda ħoll xarek u ġib iż-żejt hekk ġara. Malli Turu kien l-iskola waqt il-break huwa qabad biċċa ħobs u tal lil sieħbu li kien iġġieled miegħu. Dan malli ra hekk qabad il-banana li kellu u qasama fit-tnejn, parti minnhom jagħtiha lil Turu. Ħa gost Turu li bis-saħħa tal-mama reġa' ġie ħbieb ma' sieħbu tal-klassi u kellha raġun aktar meta qalet li jekk tagħti bix-xewk ma tieħux bil-wart. Tifsira. Jekk tipprova tagħmel azzjoni ħażina lil xi ħadd, tippretendix li ħadd ieħor se jagħmellek azzjoni tajba bħala tpattija? Kif tagħmel jagħmlulek?